F'laqgħa importanti fi Praga, l-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-Gvern se jkompli jħares l-interess nazzjonali dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-baġit tal-Unjoni Ewropea għas-snin 2021-2027. Il-Prim Ministru qal dan fit-tmiem laqgħa ta' grupp li jiġbor fih ħdanu 15-il pajjiż tal-Unjoni Ewropea bl-isem Friends of Cohesion, pajjiżi li jibbenefikaw mill-fondi ta' koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia, il-Prim Ministru qal li l-Baġġett Ewropew li jmiss għandu jkun wieħed sensibbli. F'kuntest li l-Baġġett Ewropew li jmiss se jonqos minħabba l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea, Dr. Muscat qal li m'għandhomx ikunu stati membri li l-aktar jeħtieġu jkomplu bl-investimenti li jsofru. Kif pajjiż bħal tagħna m'għandux ikun hu li jsofri ta' dan kollu. Ma' negozjati li l-hom għaddejjin aħna hawnhekk qed niltaqgħu bħala grupp ta' pajjiżi like-minded li naħsbuha bl-istess mod sabiex nagħmlu argument Ewropew favur budget tal-Unjoni Ewropea li jkun sensibbli u sensittiv għal prioritajiet Ewropej. Filwaqt li Malta mmiexja fid-direzzjoni tajba f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija u l-impjiegi, xorta waħda rridu nassiguraw il-fondi Ewropej biex inkomplu ninvestu u nikbru aktar, saħaq il-Prim Ministru fil-Kapitali Ċeka. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna għandu argumenti sodi fuq loti tal-fondi Ewropej u huwa jinsab konvint li se naslu mhux biss għax inkunu vuċi waħda mal-grupp tal-pajjiżi tal-Friends of Cohesion, iżda wkoll għax bħala pajjiż nirsistu u naħdmu flimkien. Fit-tmiem l-indirizz tiegħu f'din il-laqgħa l-Prim Ministru wera l-ottimizmu tiegħu li l-Baġġett Ewropew se jkun wieħed ta' sens komun u sensibbli lejn dawk li għandhom bżonn il-pajjiżi membri. Min-naħa tiegħu Segretarju Parlamentari Aron Farrugia tkellem dwar il-ħtieġa tal-użu bil-aqal tal-fondi fuq sma differenti. Il-fond ta' koeżjoni huma ta' importanti fil-Baġġett Ewropew, speċjalment għal pajjiżna li permezz tagħhom jagħmel ħafna affarijiet, inkluż tibdil fl-infrastruttura, skejjel, qasam tas-saħħa, il-ħiliet tal-ħaddiema tagħna, negozji u l-qasam ukoll ambjentali u tibdil fil-klima jinsabu fuq qudiemnet tal-aġenda tagħna. Malta nefqet sal-aħħar ċenteżmu tal-fondi allokati lilha bejn l-2014 u l-2020 u pajjiżna huwa eżempju għal pajjiżi oħra fl-amministrar tal-fondi Ewropej. Dan għal kontrarju ta' pajjiżi Ewropej oħra li tilfu madwar €1,300,000 mill-fondi allokati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.